Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ADHD. L-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal tiddeskrivi din il-kundizzjoni bħala waħda li toħloq diffikultajiet fit-tul fir-rigward ta' nuqqas ta' attenzjoni, imġiba qalila u impulsività. Ta' tifel ta' 8 snin tkellmet ma' One News kif bina ġie klinikament iċċertifikat li jbati minn din il-kundizzjoni u mid-dislessja wara li l-allima tal-iskola qalula biex tieħdu għat-testijiet. Fir-rapport tal-psikjatra jingħad kif dan it-tifel jista' jitgħallem jekk jingħata l-għajnuna neċessarja u jekk din l-għajnuna ma tingħatax il-kundizzjoni tkompli tiggrava ma' żmien. Għalhekk l-om resqet talba biex bina jiġi mejjun minn Learning Support Assistant. Biex ittieħ l-għajnuna li għandu bżonn waqt il-lezzjonijiet. Mingħajr din l-għajnuna t-tifel jaqa' lura fl-istudji tiegħu. Ma jlaħħaqx ma' tfal oħra miskin jibqa' lura il-kitba ma tintarafx anke fuq il-kitba għandi il-handwriting għandi problema id-diary speċjalment qas narfu xejn. Ma nkunx nafx għandu homework jiena. Ġieli kelli noqgħod inċempel lin-nies. L-om tesprima tħassib tagħha speċjalment għal meta t-tifel jiġi biex jagħmel l-eżamijiet. Tħossu li mhuwiex tifel bħal ħadd ieħor, imma taf li mista jillaħħaq waqt xi jiġi għall-eżamijiet ma jistax jikteb bħal ħadd ieħor. Quddiem din is-sitwazzjoni u minkejja ċertifikazzjoni u r-rakkomandazzjonijiet tal-ispeċjalisti, il-bord ma laqax it-talba ta' dillhom. Kellhom ir-rapport tat-tifel, qalt li t-tifel tiegħek m'għandux bżonn, qalt li aħna id-disable biss din nagħtu l-essays. Kif żvela One News fl-aħħar jiem każijiet ta' tfal b'diffikultajiet biex jitgħallmu li sa ftit snin ilu kienu jiġu indirizzati b'Learning Support Assistant, issa mhux qed jingħataw din l-għajnuna fil-klassi tal-iskola. L-essays qed jingħataw biss għal każijiet severi u tfal fosthom bil-kundizzjoni tal-ADHD mhux se jkollhom l-assistenza meħtieġa. L-om li tkellmet ma' One News u li kellha tifel ieħor b'din il-kundizzjoni tesprimi it-tama tagħha l-bina. Li jkun jista' jagħmel dak li jixtieq. Li jkun kapaċi bħal tfal li tamparu. U t-tifel ieħor li kellu problemi bħala mexa l-qudiem. Kont inġib ngħidu. Kont inġibu teacher jiena d-dar u bl-għajnuna li tajni id-dar iva mexa l-qudiem, imma jien ma nistax nerġa' niffordja nagħmel iż-żgħir l-istess issa. Ta' darba mod speċi. U t-tnejn fiha hu. Tajjeb ta'.